Min qed ipinġi dan il-ftehim bħala soluzzjoni tal-immigrazzjoni se jkollu jwieġeb liċ-ċittadini Ewropej u Maltin ftit tax-xhur oħra meta r-realtà tkun differenti. Kien b'dan il-mod li l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri rreaġixxa l-ftehim tal-Unjoni Ewropea biex tiġi riformata l-politika tal-blok dwar l-immigrazzjoni u l-ażil u li fuq qudiemnet kien imbuttat fost oħrajn minn Roberta Mezzola. Ftehim b'5 regolamenti separati li jindirizzaw kif l-Istati membri jridu jipproċessaw u jipproteġu l-immigranti fost oħrajn. F'kumment ma' One News il-Ministru Camilleri tenna li l-ftehim milħuq l-erba' bejn il-Presidenza u l-Parlament Ewropew dwar il-patt tal-ażil u attentat ta' kompromess bejn min ilu jsofri minn din il-problema u min m'għandux interess li jassisti b'mod tanġibbli primarjament b'rilokazzjonijiet. Dan fil-waqt li sostna wkoll li Malta ma stennix dan il-patt biex introduċiet politika aktar ġusta tal-immigrazzjoni kemm ma' dawk li ħaqhom l-għajnuna iżda wkoll ma' dawk li abbużaw mis-sistema. Malta ma qaditx tistenna dan il-patt sabiex tara li jkun hemm politika ta' immigrazzjoni aktar ġusta. Ġusta ma' min ħaqqu li għandu jingħata drittijiet kollha, però wkoll ġusta u jibsa ma' dawk li abbużaw mis-sistema. Tantu hekk illi fl-aħħar sena kellna rekord ta' persuni ta' persentaġġ meta mqabbel mal-wasliet illi marru lura lejn il-pajjiż tal-oriġinu tagħhom meta ma kinux jikkwalifikaw għall-ażil. Il-Ministru rrimarka wkoll li fil-waqt li l-patt maqbul saħħaħ is-solidarjetà bejn il-pajjiżi hemm diversi istanzi fejn se jiżdied il-piż fuq pajjiżi li jinsabu fuq frontiera inkluża Malta. Għaldaqstant il-patt la joffri bilanċ bejn responsabbiltà u solidarjetà u lanqas ħajati serħan il-moħħ li l-bżonnijiet tal-Istati membri tal-frontiera ħajkunu indirizzati b'mod sħiħ tenna il-Ministru Camilleri. Fl-opinjoni ta' Malta dan il-patt mhuwiex xi paggetta maġika illi ħajsolvi il-problema tal-immigrazzjoni irregolari jew inkella l-isfidi tal-immigrazzjoni irregolari, speċjalment fir-rotot taċ-ċentru tal-Mediterran, u naħseb illi jkun qed jitħaq bin-nies min jipprova jpenġi dan il-ftehim bħala xi bakketta maġika illi ħatwassal sabiex din l-isfida tiġi eliminata jew inkella titnaqqas b'mod drastiku.